It-tabib taż-Żejtun, Maħbub minn Bosta, għandu 76 sena u issa President tar-Repubblika. Vella nħatar l-10 President tar-Repubblika ta' Malta f'ċerimonja li saret fil-Palazz Presidenzjali fil-Belt Valletta. Jiena, Vella, sollement naħlef li naqdi fedelment il-karika ta' President ta' Malta u l-iskont l-aħjar ħila tiegħi nikkonserva, nħares u niddefendi l-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk Alla jgħinni. F'messaġġ li wassal eżatt wara l-ħatra tiegħu, Vella ma tantx qatt jomot il-kliem u ffoka d-diskors tiegħu fuq il-pjaga tal-faqar u d-diffikultajiet li qed jaffaċċjaw diversi familji f'pajjiżna. Ma nistgħux inħallu għada ekonomika tajba f'pajjiżna tilludina li m'għandniex faqar materjali fost iċ-ċittadini tagħna. Din hija sfida u nwiegħed li sa fejn nista' ma nnaqqas xejn mill-impenn soċjali lejn min jinstab fil-bżonn, il-ħarsien ta' drittijiet soċjali u l-kwalità tal-ħajja kemm għaċ-ċittadini Maltin, għal ħaddiema barranin, kif ukoll għall-immigranti li obbligati naċċettaw f'pajjiżna. Irridu nieħdu kull pass meħtieġ sabiex is-sitwazzjoni ekonomika tal-anzjani tagħna ma ġġelhomx ibaxxu il-livell u l-kwalità tal-ħajja tagħhom b'mod dinjitus li jixirqilhom jgħixu fix-xuħiethom. Kellu wkoll messaġġ ċar li l-ħajja għandha tiġi rispettata mill-bidu sa tmiem naturali tagħha. Fuq kollox, ir-rispett tal-ħajja mill-bidu net tagħha sal-aħħar nifs tal-individwu. Indirizza wkoll il-problemi li qed jaffaċċja l-ambjent f'pajjiżna kemm minħabba l-bini b'ritmu maġġel imma wkoll minħabba t-tniġġis tal-arja. Matul din il-Presidenza ħankun qiegħed nirrakkomanda lill-awtoritajiet konċernati il-ħarsin strett tar-regolamenti u li deċiżjonijiet jittieħdu bl-akbar skruplu u responsabilità fil-ħarsien tas-sostenibilità u l-obbligu tagħna lejn il-ġenerazzjonijiet futuri. Da mhux biss fil-konfront tal-ambjent mibni, imma daqstant ieħor fil-ħarsien tal-kwalità tal-arja, fil-passi kontra t-tniġġis tal-baħar u miżuri oħra biex ma nollux it-temperatura tad-dinja. Appella wkoll biex ikompli l-proċess tal-aġġornament tal-Kostituzzjoni waqt li wieħed ħidma fost oħrajn favur l-edukazzjoni, iż-żgħażagħ, is-settur tas-saħħa u fuq kollox l-għaqda nazzjonali. Iċ-ċerimonja tal-ġurament ta' Vella bħala suċċessur ta' Mary Louise Colejro Preka kienet issiġillata bil-ferem tiegħu fuq l-istrumenti tal-ħatra bħala kap tax-xirka ġieħ ir-Repubblika u tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu kif ukoll fis-sħubija tal-Ordni fil-grad ta' kumpan tal-Unur.